Il-pandemija tal-coronavirus ma waqfitx il-ħidma tal-membri fl-Uffiċċju tal-Araldika f'Malta li dan ix-xahar kellu jinfetaħ uffiċjalment f'Iermu. Dr. Charles Gauci, il-Kap Araldiku ta' Malta, spjega li kif tgħaddi l-imxija tal-coronavirus il-ħsieb li jibda jsir xogħol uffiċjali għall-applikazzjonijiet tal-armi minn dan l-uffiċċju fil-kapitali Maltija. L-Araldika hija l-istudju tal-armi tal-familji u ta' istituzzjonijiet bħal iskejjel, banek u knejjes li jintużaw bħala mezz ta' identifikazzjoni. Dr. Gauci spjega li l-ħtieġa l-armi bdiet fis-seklu 12 meta l-kavallieri u s-soldati bdew jużaw armaturi tal-azzar biex jipproteġu l-ġisem kollu waqt il-ġlied. Għal-iżda li fil-battalji fi żmien il-Medjuevu l-iskop ma kienx biss li toqtol lil-għadu. L-armi tal-familji kienu essenzjali, ċinkella mingħajr l-armi ma tkunx taf kuxħu fuq il-battlefield. Jekk tara għadu mill-familja senjura, mhux toqtlu, tipprova taqbdu ħaj. Tagħmlu pruġunier biex wara l-battalja toffriħ lura lill-familja għal prezz tajjeb. Għalhekk kien importanti li tkun tista' tidentifika soldati tal-għadu li jiġu minn familji senjuri biex tagħmel bilajn għalih taqbdu u toħdu l-pruġunier. L-Uffiċċju tal-Araldika f'Malta jaqa' taħt ir-responsabilità ta' Heritage Malta u tal-Ministeru għall-Kultura u l-pjanu li se jinfetaħ il-belt hekk kif tgħaddi l-pandemija tal-COVID-19. Ix-xogħol għadu għaddejja bil-kwiet. Diġà tajna kważi 20 arma, kemm lill-Maltin u l-barranin, u għandna ħafna inquiries oħrajn għaddejjin, jiġifieri we are alive and kicking. Dr. Gauci spjega li Maltin li ngħataw unur mill-Istat għandhom dritt awtomatiku għall-arma, inkluż kumpaniji, banet u membri tal-kleru. Spjega li ċ-ċittadini jistgħu jew jirreġistraw arma li tkun diġà nattat minn awtorità araldika uffiċjali barranija jew inkella tinħoloq arma ġdida li mbagħad tgħaddi għand l-artist u jsir il-proċess bil-kulur. Nippreparaw dak li nsejħulu letters patent fejn għamlu l-informazzjoni kollha sew fuq l-applikant u sew fuq l-arma. Letters patent mbagħad jiġu timbrati u fermati minni u mir-reġistratur tal-uffiċċju, Kavallier Raymond Kassar. Dawn mbagħad jiġu bounded ġo binder speċjali tal-ġilda bil-arma tagħna hemm post quddiem u hekk il-applikant u l-familja tiegħu ikollhom l-arma uffiċjali irrikonoxxut mill-Istat Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.